8 ta' Awwissu, San Duminku, saċerdot, għex bejn l-1170 u l-1221. San Duminku twieled f'Calaruega, Spanja. Meta kellu 14-il sena daħal l-Università ta' Palencia biex jistudja il-filosofija u t-teoloġija. Waqt li kien għadu student sar kanonku tal-Kardinal ta' Osma. Wara l-ordinazzjoni tiegħu fis-sena 1195 mar jgħix mal-kononċi skont ir-regola ta' Sant Wistin. Fl-1201 sar il-Pirjol tal-Kapitlu. Fl-1204 kien mal-isqof tiegħu qed jivvjaġġa fi Franza u ra l-ħsara li kienu qed jagħmlu l-Albiġiżi. Li fost talim eretiku ieħor kienu jissostnu li l-ispiritwali huwa tajjeb u l-materjali huwa ħażin u li Ġesu ma twilidx tassew minn Marija. Fl-Languedoc iltaqa' ma' wieħed Albiġiż u għaddel li jkollu jiddiskuti miegħu sakemm ikkonvinċih u raħ jerġa' jħaddan it-twemmin Kattoliku. Minn din il-laqa San Duminku ra ċar li l-missjoni tiegħu kienet li jippridka il-Vanġelu u jikkumbatti l-ereżija tal-Albiġiżi. Għalhekk ġabar madwaru grupp ta' għalliema biex jgħinuh iwettaq il-ħsieb tiegħu u b'xi nisa minnhom waqqaf il-kunvent ta' Proil fl-1206. Huwa baqa' fl-Languedoc għal kważi 10 snin jippridka bla serħan. Fl-1212 mar Toulouse u fl-1215 attenda r-raba' Kunċilju Lateran f'Ruma. Lura f'Toulouse waqqaf l-Ordni tal-Predikaturi jew kif saru magħrufin id-Dominikani fil-25 ta' April tas-sena 1215. L-għan prinċipali tal-ordni kien li l-membri tiegħu jaqdu l-erf mal-qdusija u s-sempliċità tal-ħajja u jippridkaw il-Vanġelu billi jikkumbattu l-ereżija tal-Albiġiżi. Il-Papa Onarju III approva l-ordni f'Diċembru tas-sena 1216. F'qasir żmien id-Dominikani xterdu fi Spanja, fi Franza, l-Ingilterra, l-Italja u f'pajjiżi oħra. Fl-1220 il-Papa Onorju III ħatar lil San Duminku bħala Superjur Ġenerali tal-Ordni. F'dik l-istess sena San Duminku sejjaħ l-ewwel Kapitlu Ġenerali f'Bologna. San Duminku kien ikun spiss ħsiebu f'Alla, jekk ma kienx jitkellem fuq Alla bil-pridki tiegħu kien jitkellem ma' Alla fit-talb, ma kienx jgħaddi mument bla ma jaħseb f'Alla. F'Bologna marat u wara xi 3 ġimgħat miet fis-6 ta' Awwissu tas-sena 1221. Il-Papa Grigor IX ipproklamah Qaddis fis-sena 1234 u għamel ir-Rużarju devozzjoni mill-aktar popolari, speċjalment biex jikkumbatti l-ereżija tal-Albiġiżi. Il-fdal tiegħu jinsab meqjum Bologna fil-Bażilika tal-Patrijiet Dominikani. Dakinhar li miet il-fundatur kien hemm diġà 60 kunvent tal-Patrijiet li kienu fl-Italja, fi Franza, fi Spanja, fl-Ingilterra, fil-Polonja, fil-pajjiżi Skandinavi, fil-Palestina u oħrajn. Illum id-Dominikani jinsabu mxerdin ma' kuljum kien. Kellhom tul 700 sena, aktar minn 40 qaddis, mijiet ta' beati fosthom ħafna martri, 4 papiet mal-100 kardinal u mijiet kbar ta' istfijiet barra minn tant qorrief ewlenin fosthom San Tumas t'Akwinu u San Albertu Magnu. Duminku bniedem ta' talb ta' penitenzju ħorox imma wkoll ta' ħlewwa u tiba ma' kulħadd. Kien ċertament wieħed mill-akbar ġganti ta' erf u ta' qdusija li qatt kellha il-Knisja mqazza. Qari mid-dokumenti fuq l-istorja tal-Ordni tal-Predikaturi bit-titlu Kien jitkellem ma' Alla jew fuq Alla. Duminku kien bniedem ta' virtu kbira, imħeġġeġ kollu kemm hu bil-imħabba ta' Alla, bla dubju ta' xejn kien mimli bil-ċieħu bil-grazzja
kellu karattru tassew qawwi u dejjem l-istess u ma kienx jinbidel ħlif meta jħoss u jħen għall-oħrajn. U billi lena tal-qalb jidher f'wiċċ il-bniedem, it-tiba u l-feħ li kienu jidhru fuq wiċċ San Duminku kienu jixtu is-sliem u lena ta' qalbu. Kien iġib ruħu ta' bniedem evanġeliku kuljum kien, bil-kliem u bil-emil matul il-ġurnata, ħadd daqsu ma kien ikun hekk twajjeb u ħlejju maħutu ma' sħabu. Fis-sigħat tal-lejl ħadd daqsu ma kien idum jisar u jitlob ħafna modi. Ma kontx taraħ wis jitkellem jekk mhux ma' Alla, jiġifieri fit-talb jew fuq Alla, u kien iwissel il-ħutu reliġjużi biex jagħmlu hekk ukoll huma wkoll. L-aktar ħaġa partikolari li sikwiet kien jitlob lil Alla kienet dik li jimlih b'imħabba tas-sew u li jqawwih fil-ħidma u tħabbrik għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Kien iqis li ma jistax ikun tas-sew membru ta' Kristu qabel ma jingħata kollu kemmu u bħiltu kollha biex jirbaħ l-erwieħ, bħalma Sidna Ġesu, is-Salvatur tal-bnedmin, ta' lilu nnifsu kollu kemmu għas-salvazzjoni tagħna. Għal din il-ħidma wara li kien ilu żmien twil jaħseb, waqqaf l-ordni tal-predikaturi. Bosta drabi bil-kliem u bil-kitba kien iwissir il-ħutu ir-reliġjużi ta' dina l-ordni biex jitalmu fuq il-kodba mqazza tat-Testament il-ġdid u l-Qadim. U nnifsu kien dejjem iġorr miegħu l-Evanġelju ta' San Mattew u l-Ittri ta' San Pawl u kien jistudjahom ħafna hekk li sar qisu jafhom bl-amment. Darbtej jew 3 darbiet għażluh biex isir isqof, iżda hu qatt ma rid, għax aktar xtaq jibqa' jgħix fil-faqar maħutu reliġjużi milli jsir isqof ta' x'imkien. Sa fl-aħħar ta' ħajtu baqa' jħares bla mittifes il-ġieħ tas-safa tiegħu. Kien jixtieq li jiġi msawwat u mqatta' biċċiet u jmut għal fidi ta' Kristu. Il-Papa Grigor Disa staqar dan fuqu. Jiena nafu b'raġel li mexa għal kollox fuq il-mudell tal-Appostli, ma hemmx dubju li issieħeb mal-istess Apostli fil-glorja tas-sema. Min jaf kemm ġid sar permezz tar-ruzarju, kemm nies għamlu mewta tajba, kemm nies bidlu ħajjithom, kemm grazzi nqalgħu. Ejjew ma ninsewx li hu l-aktar tarba li tagħti unur lil Madonna u dik li hi tkun qed tistennina nitolbu bil-ħerqa. Tassew li kulħadd jafu dan, imma kulħadd jitolbu ruzarju. Illum jeżistu ħafna għajnuniet biex wieħed jitlob ir-rużarju. Tistgħu tużaw vidjos fuq YouTube, tistgħu tużaw ir-radju, t-televiżjoni. Ssibu li tridu għajnuniet biex tgħidu r-rużarju. Il-Beatu Ġordan tas-Sassonja kiteb hekk fuq San Duminku. Xejn ma kien ifixkel l-ekwanimità tiegħu, il-paċi u s-serenità tar-ruħ, jekk mhux is-simpatija lejn il-batuti. Wiċċu kien jirrifletti il-vera ferħ li kien iħoss. Duminku kien ħabib u ferrieħi. Kont tara fih dik il-paċi ġewwinija tar-ruħ. U fik, taħseb li n-nies jistgħu jaraw dik il-paċi li l-mulejwiet lil dawk li jimxu fit-triq tas-sewwa? Qiegħed ixxandal lil Kristu bi kliemek u l-aktar b'emilek? Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. Mulej, inti għamilt lil San Duminku predikatur mill-aqwa tal-verità tiegħek. Għamel li huwa jgħin lill-Knisja tiegħek bil-merti u t-talim tiegħu u li jidħol għalija quddiemek bit-talb Qaddis tiegħu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.